Fil-katekezi tisti serin inkomplu nirriflettu dwar l-Ispirtu Santu fit-talim ta' Ġesu. Qed nipprova naqbad eżistijej il-klim kollha li Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu dwar l-Ispirtu Santu. Għaliex l-Ispirtu Santu eżistijej huwa lajn vera tat-tiġdid tal-ħajja tal-Knisja. L-Ispirtu Santu huwa lajn tat-tiġdid tal-ħajja interjuri tagħna. Fuq livell spiritwali, il-livell tal-ispirtu tagħna, fuq il-livell tal-emozzjonijiet tagħna, fuq il-livell tal-intellett tagħna, fuq il-livell tar-rieda tagħna u fuq il-livell tal-ġisem tagħna. L-Ispirtu Santu eżistijej hekk jaħdem fuq dawn id-dimensjonijiet kollha tal-ħajja tal-bniedem. Il-bniedem illi skont San Pawl huwa magħmul minn spirtu, minn ruħ u ġisem. L-ispirtu hija l-parti interjuri tagħna, ir-ruħ hija l-intellett, il-volontà, ir-rieda ġifieri u l-emozzjonijiet tagħna u l-ġisem fiżiku tagħna. L-Ispirtu Santu imiss dawn il-5 areas tal-ħajja tal-bniedem b'mod sieħ u b'mod totali. L-ispirtu, l-intellett, ir-rieda, l-emozzjonijiet u l-ġisem tagħna. U allura għandna bżonn eżistijej insiru nafuh lill-Ispirtu Santu, ma nibsawx minnu, nixtiquh, inħobbuh, inriduh, nitkellmu miegħu, narfu li jammar fl-ispirtu tagħna, nafu li qiegħed ġewwa fina, nafu li nistgħu nistriħu fuqu. Hekk rajna diġà f'żewġ katekeżijiet qabel, hekk li l-Ispirtu Santu huwa d-don ta' Ġesu glorifikat, imbagħad rajna l-weda li Ġesu għamel dwar l-Ispirtu Santu. Illum se nifqu fuq vers ieħor milli jgħidilna Ġesu. Il-bżonn li nitolbu għad-don tal-Ispirtu Santu. Sa Luqa kapitlu 11 vers 13 Ġesu jgħidilna tal-kliem. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lill-uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewwiet jagħti Spirtu Qaddis il dawk li jitolbulu. Sa Luqa kapitlu 11 vers 13. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lill-uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewwiet jagħti Spirtu Qaddis il dawk li jitolbulu. L-ewwel ħaġa f'liema kuntest eżistijej Ġesu qed jgħidilna din il-kelma. Ġesu qed jgħidilna din ħaġa fil-kuntest li narfu li aħna Alla huwa missierna u li nistgħu nafdawh bil-bżonnijiet kollha tagħna. Il-bżonn tal-ikel, il-bżonn tax-xorb, il-bżonn tal-ħwejjeġ. Huma minn dawn il-bżonnijiet li l-murej Ġesu jitkellem. Il-missier jaf il-bżonnijiet tagħna u l-missier sejjer jagħtihomna. F'dan il-kuntest eżistijej li l-missier jaf x'inhuma l-bżonnijiet tagħna. Isu Ġesu qed jgħidilna il-missier jaf li dan kollu teħtieġuh u di jgħidilna Ġesu fi kliemu stess. Jgħidilna anke l-pagani jafu jitolbu għal dawn l-affarijiet, jafu li għandhom bżonn dawn l-affarijiet. Imma aħna minant Alla missierna, x'inhija l-iktar ħaġa li aħna neħtieġu li nitolbu għaliha? U tgħiduli x'inhi l-iktar ħaġa li rid li Fader li hemm bżonn jiena nitlob għaliha f'ħajti. Jiena bla dubju ta' xejn ngħidlek l-ikbar grazzja li tista' titlob minn Alla f'ħajtek hija li jimlik bl-Ispirtu Santu. Hawnhekk għandna Ġesu nnifsu qed jgħidilna ta' kliem. Lill-missier għandna nitolbuh biex jagħtina l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Ma nafx hekk qatt inti verament din irriflettejta bis-serjetà. L-ikbar ħaġa li inti tista' titlob lill-missier u li jimlik bl-Ispirtu Santu. San Franġisk d'Assisi eżistijej din tant fema illi hemm minnhom jgħidilna illi l-iktar ħaġa li għandna nfittxu f'ħajjitna huwa li jkollna l-Ispirtu tal-Mulej.
kell istess ħaġa. San Serafin ta' Sarov, qaddis ortodoss SSTA, jgħidilna illi lan kollu tal-ħajja spiritwali huwa li nirċievu l-Ispirtu Santu. Insomma, eżisti jekk l-qaddisin dil-ħaġa għarfuha, jeħtieġ li nifqu nagħtu widen u naraw verament din għaliex daqshekk bżonn juża u essenzjali. Jeħtieġ nistaqsu minn lilna nfusna kemm fit-talb tagħna aħna qegħdin nitolbu l-Missier jagħtina l-Ispirtu Santu. Din hija talba li ta' kuljum irridu nagħmlu eżisti. Jiena ta' kuljum u mhux darba ta' spiss nistqar magħkom matul il-ġurnata. Il-Ġesu ngħidlu, Ġesu imlini bl-Ispirtu tiegħek. Ejja Spiritu Santu. Missier f'isem Ġesu imlini bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U talb li ta' spiss nitniet mill-qalb tiegħi. Għaliex eżisti hawnhekk għandna f'dis-sentenza aħna nidħlu fil-misteru tat Trinità Qaddisa, għandna l-Ġesu li ben qed jgħidilna x'għandna nitolbu lill-Missier u jgħidilna biex lill-Missier nitolbu jagħtina l-Ispirtu Qaddis. It-tieni persuna tat-Trinità qed tgħidilna x'għandna nitolbu lill-ewwel persuna tat-Trinità. L-ewwel persuna tagħtina t-tielet persuna tat-Trinità kemm sabiħa. Iddaħħalna fil-qofol fil-misteru tal-ħajja trinitarja vera. Għaliex aħna eżistej il-ħajja tat-Trinità irid ikollna sehem minnha. Aħna rridu nidħlu fil-ħajja ta' Alla billi nemmnu f'Ġesu u nitolbu l-Missier f'ismu jagħtina l-Ispirtu tal-Ulied. Għalhekk Ġesu jitlobna eżistej illi l-iktar ħaġa nitolbu mill-Missier u nitolbuh jagħtina l-Ispirtu Santu. Għaliex l-Ispirtu Santu, San Pawlo jgħidilna fl-Ittra Rumani kapitlu 8, jgħid fina Abba Missier. U fl-Ittra Galatin kapitlu 4 vers 6 jgħidilna li miegħu aħna ngħidu Abba Missier. L-Ispirtu talla fina huwa l-Ispirtu tal-Ulied. X'inhu dak li aħna jagħmilna u li talla? Li nitwildu mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu. Jgħidilna ċar Ġesu fid-diskors tiegħu ma' Nikodemu, Ġwanni kapitlu 3 minn vers 5 sa vers 6. U dan huwa ir-raba' aspett eżisti li se jirnaqdu mal-ewwel wieħed mal-tielet kien nitolbu għal bżonn l-Ispirtu Santu. Ma għandna bżonnu propju biex insur ritalla x'hija meħtieġ għalina biex nitwildu mill-ġdid. Dan ir-raba' aspett San Ġwan kapitlu 3 minn vers 5 sa vers 6 jgħidilna hekk. Tassew ngħidilkom li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Dak li jitwilet mill-ġisem u ġisem u dak li jitwilet mill-Ispirtu u Spirtu. Kieku kelli ngħidilkom inti twilit mill-ġdid. Branċ ħanejdu hekk ta' ħutna nsara mhux Kattoliċi jgħidulhom il-born again Christians. Però eżisti fil-verità aħna l-kol kemm aħna suppost inkunu born again Christians. Il-kol kemm aħna suppost twilidna mill-ġdid din hija l-born again li titwilet mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu. Aħna bħala insara il-kol kemm aħna suppost twilidna mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu Santu, jiġifieri permezz tal-mamudija biex aħna nsiru ulied Alla. Aħna bżonn l-Ispirtu tal-Alla fina li jgħinna ngħixu ta' ulied il-Missier. U din eżistija xi ħaġa illi għandna bżonn nisimgħuha u għandna bżonn nieħdu azzjoni fuqha. Għaliex ħafna minna eżistijaj li tamidna meta konna għadna trabi u m'hemm xejn ħażin li tamdu meta konna għadna trabi. B'mod ta' ħajja, b'mod ta' esperjenza ta' ħajja, ma minnix dil-esperjenza li jint wilit mill-ġdid, li jien għaddejt mid-dlama d-daw li mill-mewt għal-ħajja, mid-dannazzjoni għas-salvazzjoni.
M'għandniex dik l-esperjenza eżistenzjali. Ħafna minna m'għandniex dak il-mument fil-ħajja tiegħi, dak l-episodju, dik il-ġrajja fejn jiena b'mod konxju aċċettajt il-Kristu fil-ħajja tiegħi u għaliex emmint fih ħallejt id-dnubit tiegħi f'idejh li sallabhom fuq is-salib, tajt ħajt lilu u issa bdejt ngħix ħajja ġdida. B'mod sagramentali din l-esperjenza minnija fil-mamudija. Però b'mod eżistenzjali ħafna minna di l-passaġġ għadna ma minniex. Għandna bżonn bħala ansara adulti eżistijaj nidħlu f'din id-dimensjoni illi dak li seħħ fina bi grazzja sagramentali fil-mamudija nitolbu l-qawwa Alla li jseħħ fina b'mod eżistenzjali, ġifieri esperjenza li aħna nistgħu ngħaddu minnha. Aħna għandna bżonn nitwildu mill-ġdid. Int twilit mill-ġdid fil-ħajja tiegħek. Jew għadek tgħix maddas fid-dnubietek. Jew għadek tgħix dak li San Pawl jgħidu taħt il-korla Alla fl-ittra lir-Rumani. Il-korla Alla mhux Alla qabżitlu ċinga u arrabjat. Le, korla Alla hija l-qdusija Alla li ma jaċċettax id-dnub. Dik hija. Meta nifhmu l-qdusija Alla li Alla ma jaċċettax id-dnub, għax id-dnub mhuwiex qattis. Id-dnub hu nuqqas ta' mħabba Alla ma jista' qatt jaċċettah. Dik il-korla Alla. U allura minn ma jitwilidx mill-ġdid eżistijaj. Huwa maqtuħ minn Alla u dak l-infern. San Pawl fl-ittra tir-Rumani jagħmilha ħafna ċara. Hija sfortuna eżistijaj li ħafna drabi aħna fuq daw l-affarijiet fundamentali tal-fidi tagħna jew maħniex mal-min tajjeb, jew maħniex mal-min biżżejjed, jew inkella kif naqbad ngħid bil-Ingliż ngħidu we have watered them down. Ġibna kollox xejn, no? Issu l-ġenna ma teżistix, issu l-infern ma jeżistix, issu kulħadd ħajsalva żgur. Issu, ċertament aħna nittamaw l-kulħadd għandu jisalva, però possibilità ntilfu ruħna hemmhekk qiegħda. U l-ħnina Alla hemmhekk qiegħda, ma ħnina Alla mhix lasktu. Il-nġibduha u jidħol kollox fiha. Ħnina Alla tirrispetta l-verità u tirrispetta l-għażliet tagħna stess. Ħnina Alla mhijiex illi Alla jalaq għajnejh għal kull ma aħna nagħmlu. Dik mhix ħniena. Alla ma jalaqx għajnejh. Ġesu bata lilna fuq is-salib. Ma jalaqx għajnejh quddiem id-dnub tiegħek u d-dnub tiegħi. Miet għalina biex jiena u int ma mmutux fid-dnub tagħna. Kieku nifhmu aħna d-dnub x'inhuwa. Li Kristu miet għal dnubietna. U jekk forsi ma nistgħux nifhmu d-dnub x'inhu meta nħarsu lejn ġumsum msallab, hemmhekk nistgħu narfu l-krua ta' dnub li joħroġ f'dik l-att ta' vjolenza, dnub li joħroġ f'dik il-qtil, f'dik il-mewt. Fil-mewt ta' Kristu nistgħu naraw il-mewt li aħna nġorru fina, ir-rifjut ta' Alla li aħna nġorru fina kull darba li aħna nidimbu. Imma Alla fil-ħnina tiegħu dan elbu. Is-salib ta' Kristu huwa r-rifjut ta' Alla trasformat fi grazzja u din il-ħnina iva. Però aħna rridu ninxu fil-mument f'ħajjitna quddiem is-salib ta' Ġesu li aħna nċedu d-dnub tagħna, li aħna nieqfu ninnamraw mad-dnub tagħna, li nagħtu l-passaġġ mid-dnub għal ħajja. Din li titwilet mill-ġdid, li taċċetta l-Ġesu f'ħajtek bħala s-Sit u s-Salvatur tiegħek. Li tieqaf tipprova u tgħid mulej jiena ħanċedi. Jiena m'iniex kapaċi, jiena għandi bżonnok. Xi drabi nintaqa' maħun sar eżistij magħna illi għandna dil-mentalità li rridu nagħmlu kollox aħna bil-qawwa tagħna, bil-merti tagħna. U mbagħad meta ma jirnexxinniex immorru għand Alla, mmorru għand Ġesu. Għadna ma fimniex minnu Ġesu bħala Salvatur. Għadna l-ewwel nippruvaw insalvaw lilna nfusna. U mbagħad meta ma jirnexxinniex insalvaw lilna nfusna mbagħad induru fuq Ġesu. Kemm naħlu ħinek eżistij. Kemm għandna bżonn immorru direttament għand Kristu bħala s-Sit u s-Salvatur tagħna. U allura anke int min int, jekk forsi lek żmien, tista' tkun int saċerdot, reliġjuż, reliġjuża, awtorità fil-Knisja, int min inti, int midneb, int midimba. Int għandek bżonn il-Kristu li jsalvak fil-ħajja tiegħek, li jaqalek mid-dnub, mis-supervja, mill-lejra, mill-egoiżmu, mill-impurità fil-ħajja tiegħek. Bżonn jaqilek minn dak l-adulterju li qed fih, li qiegħda fih.
għandhom bżonn jaqelek mill-ipokrazija li qed tgħix, mill-gideb, mill-mala fama, mid-diskors fuq l-oħrajn, mill-inġustizzja li qed tagħmel, mill-abbuż tal-awtorità u tal-poter li forsi għandek fil-ħajja. Mill-bruda spiritwali, mit-telqa, mill-pornografija, mis-serq, mid-dam, mill-klim ħażin, mit-ċajd dopju sens. Dan hija kollha mewt. U l-mulej jridna nitwildu mill-ġdid eżistijaj. Kull darba. Dan kollu aħna nagħmluh fis-sagrament tal-qrar mhux biss fil-mamudija. Ma nerġa' xi drabi s-sagramenti realtà daqshekk sabiħa. Ma xi drabi jsiru riti mingħajr ma nagħmlu l-esperjenza. Mingħajr qalb disposta vera. Iktar bobbligu morali milli b'esperjenza ħajja ta' Kristu. Biex inserħu l-kuxjenza mhux biex niltaqgħu mal-Alla. Dawn huma bidliet kbar li għandna bżonn fil-mentalità tagħna bħala nsara u nsara kattoliċi, insara li għandna s-sagramenti. Bżonn insistijaj. U f'dan jidħol ir-rol kbir tal-Ispirtu Santu li ġeddet il-ħajja tal-Knisja, hija riforma vera. Milux il-Papa Franġisku kien qed jgħidlek ħafna isom qed jieħdu pjaċir qed jipprova jagħmel riforma fil-Knisja fil-Vatikan. Ma qalilhom ma femtu xejn meta qed tieħdu pjaċir b'hekk għax ir-riforma vera hija l-bidla tal-qalb. Din hija riforma u tiġdid ta' Knisja li jiena u int tridu nkunu parti minnu, li ma jagħmlux l-isqo fil-Papa jew ma nafx min, li jagħmlu l-Ispirtu talla fil-qalb tagħna u meta aħna nikkollaboraw miegħu. L-Ispirtu Santu li biex aħna li twildu mill-ġdid iġibna u ċimbwiċ mad-dnub tagħna fil-ħajja tagħna, li jikxef dak li aħna nippruvaw naħbu, ħalli jurina l-verità. Jurina l-verità dwarna nfusna. Meta l-Ispirtu Qaddis jurina l-verità dwarna nfusna, aħna nibdew nokorbu Ġesu Salvani kieku Alla kellu jtik dawl fuq ir-ruħ tiegħek, fuq l-istat ta' ruħek. Mhux kif int tara ruħek. Mhux kif tixtieq li s-saċerdot jgħidlek. Mhux kif tixtieq li l-Knisja tgħidlek. Kif tidher quddiem Alla fil-verità. Mhux kif tixtieq li xi ħadd b'ħafna kliem sabiħ joqgħod ifiżdek fil-ħajja, imma li tkun reali. Sqajk mal-art, qalbek fi Kristu, li tara fil-verità minn int. Jkun mulejtek id-dawl, imqara l-sekonda, jkun tajjat mill-qalb, Ġesu Salvani, minn xiex, minnek innifsek. Minnek innifsek, ħabib. Meta narfu minn aħna l-ħażen li hemm ġewwa fina, ngħidulu mulej, salvani minn innifsi. Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu ta' San Mark, faħx korla żina kollox joħroġ minn qalb il-bniedem. Jekk nieqfu nilabuha ta' qaddisin fil-Knisja u neħtlu fil-verità dak li aħna. Hemmhekk ngħidlu mulej, ikollok nina minni jiena midneb kif jitlob il-pubblikan fit-tempju. U nifqu nkunu Fariżej, nimġustifikaw lil nfusna. Li nirrealizzaw fil-verità li t-tajjeb li nagħmlu huwa bil-qawwa tal-Alla. Aħna għandna nikkollaboraw miegħu iva. Iva. Il-bniedem mhux kompletament ħażin u korrott. Perdu naħarfu dak li dnub ġewwa fina. U nifqu nalabuha. U nifqu niċċajtaw ma' salvazzjoni ta' ruħna. U nifqu li kollox għaddej isu xejn mhu xejn. U nifqu niskużaw kull dnub. U nifqu nappoġġjaw id-dnub. U nifqu nillegalizzaw id-dnub. Eżistijaj. Drajna nejxu fid-dnub. Drajna f'soċjetà li twarrab il-Kristu. Drajna fil-ħajja tagħna illi kollox jgħaddi walla ħares min ikellimna b'mod radikali x'ngħidulu fundamentalista. Flok ngħidu jixtieqna nkunu radikali, ġifieri l-eruq tagħna jkunu fi Kristu mingħajr ċajt. U dan mhux biża' dan huwa mħabba. Għax jekk inti taraf l-imħabba tal-għalik, jekk taraf l-imħabba tal-għalik, jekk doqta dik l-imħabba, qalbek ma tkunx kuntenta. Ma tkunx kuntent sakemm il-Ġesu tħobbu bl-iktar mod radikali b'qalbek kollha. Jista' jkunu saċerdoti sistijaj. Jekk nibdew nawġu kollox biex nidru ħelwin. Il-Ġesu hemm neħturija tal-moħħ, teoloġija, imma mhux persuna. Persuna ħajja li doqnieh. Meta tduq l-imħabba tiegħu mhux kollox jgħaddi f'ħajtek.
meta tħobb il xi ħadd, le mhux kollox jgħaddi f'ħajtek. Forsi f'dan li għandna bżonn nitwildu mill-Ispirtu li mħabba vera li Ġesu fil-ħajja tagħna. Eżisti. Tan drabi titnikket anka l-mod kif inqerru. U hija dajt, u hija fader, x'taf x'int, u x'jiġifieri għax taf x'int. U x'jiġifieri isu xejn mhu xejn. U x'jiġifieri xi drabi nqerru isna u hija brutina. Fejn l-imħabba lejn Alla? Fejn hi l-imħabba? Ngħixu f'mewt u niġġustifikawha. Dejjem it-tort tal-oħrajn, dejjem għaxxinek, dejjem għaxxirni, għax l-oħrajn qabżuwi. Fejn l-imħabba li tgħinek taraf fil-verità int min int u fejn qiegħed quddiem Alla. Ejjew noħorġu mid-dlam li xi drabi ngħixu fih. Ma ngħixux fl-ajru. Neħtlu fil-verità tal-anfusna. San Franġis d'Assisi qabel ma rċieva l-pjagi għamel jimsħaħ jitlob talba waħda. Minu int mulej u minu jien. Minu int u minu jien. Meta narfu minu Alla. U minn aħna fid-daw ta' Alla, mhux fid-daw ta' xejn ħaddieħor il-bniedem u minu. Mhux fid-daw ta' xejn u ma nafx min. Xejn Kristu fuq il-bniedem. Xejdilna Ġesu fuq nafusna. Bateħni għandi bżonn nitwilet mill-ġdid mulej kif qed tgħid il-Nikodemu. U Ġesu jagħmilha ċara. Jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Jew ċajtawx eżisti. Ruħna Kristu ħallas prezz għalija. Xered demmu. Taqsek inti prezzjuż. Alla ma jridx jitilfek lilek. Forsi aħna rridu nitilfu ħifa. U ma jridx jitlefna. U m'hemm l-ebda skuża eżistijaj. U m'hemmx żbalji tal-Knisja, u m'hemmx għax dak weġġani, u m'hemmx għax l-oħra mlet li hekk. Jekk kint qed timxi wara l-mulej, fittix lilu. Jekk kint verament tħobbu, imxi warajh. Akkosta kollox. Faċli? Le. Diffiċli iva. Impossibbli? Le. Diffiċli impossibbli ma żewġ kliem differenti. Diffiċli iva impossibbli le. Jekk kwistjoni ta' mħabba. Jekk toqna l-imħabba tiegħu eżistijaj. Jekk nafu l-Ġesu. Jekk nafu l-qalbu. Jekk doqnieh. Nirraġunaw differenti. Qatt ġralkom hekk illi forsi ħaġa żgħira biex tifhmu daqsxejn dad-diskors. Ikun hemm tifel illi inti minn barra taraħ u tgħid kemm hu mqareb ma nifilħux. U kieku l-istess tifel tkellmek ommu dwaru. Kif titkellem? Naħseb tgħidha ħafna differenti. Ikollha tidudna ħafna differenti. Anke jekk fil-verità laqqas istess ma tkun tifla għalih. Imma l-imħabba iġġielhom tħares lejn il-persuna differenti. Għallek ħares lejna b'dil-imħabba. Imma aħna nħarsu lejh b'dan il-mod. Jew nitkellmu dwar Alla daqs li kieku ma nħobbuhx. Nirraġunaw dwar Ġesu daqs li kieku ma nħobbuhx. Hija weġa' għalija meta nisma' n-nies tad-dinja jitkellmu hekk. Hija weġa' ikbar meta nisma' l-insara jitkellmu hekk eżisti. Meta aħna bħala nsara nitkellmu b'dak il-mod. Meta aħna nsara stess dubitaw il-Kristu. Fejn l-imħabba tagħna lejh u hawnhekk għandna bżonn nitwildu mill-ġdid biex verament ikollna relazzjoni mal-Alla. U verament ikollna relazzjoni ta' mħabba ma' xulxin. Immulej qed joffrilna dil-ħajja ġdida, qed joffrilna din is-salvazzjoni li huwa qed taqa' fuq is-salib imma aħna nirċivuha permezz tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Din qed joffrilna fuq platt talina. Dak li jina u jint maħniex kapaċi nagħmlu li nqalgħu mid-dnub tagħna li jnallgħu lejn xulxin. Alla joffrijulna bi grazzja. Bi grazzja. Dak li int ma tistax tagħmel. Immaġina kieku inti qiegħed f'sitwazzjoni ta' dejn kbir li ma stajx tħallas dejnek. U jiġi ħadd jgħidlek gratis, ħallastulek, itlaq. Immissa terġax tidħol fid-dejn hix ħajja ġdida. U anke jekk tidħol nerġa' nħallasulek jien. Hekk il-mod li jagħmel magħna. Immaġinak li inti għaddej marit marda ħadd ma jista' jfejqek u Ġesu jfejqek ilek jien fejjaqtek mur tidnib xi iktar. Tanu l-mulej.
Dini li maħabba infinita tiegħu, jekk aħna ntuħ ċans inħalluh, imma nammettu li aħna għandna d-dejn, nammettu li aħna nismorda. Nidu l-mulejħenna lija, rrid nitwilet mill-ġdid bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Eżis tiegħi meta aħna verament nitolbu il-Missier biex jagħtina l-Ispirtu Santu, aħna nkunu nixtiequ li ngħixu ta' wlied ħielsa, wlied li jħobbu l-Alla li hu missierhom, wlied li jħobbu l-ħutom għax aħna wlied l-istess missier. Għalhekk għandna bżonn l-Ispirtu Santu eżis tiegħi. Mingħajru la hija possibbli għalija u laqas ma possibbli għalik. Però bl-Ispirtu Santu ġewwa fina u possibbli li aħna ngħixu ta' wlied il-missier u minn issa nibdew ngħixu il-ġenna, minn issa nibdew ngħixu l-eternità. Din hija il-fidi tagħna, din hija it-tama tagħna u din hi l-imħabba tagħna. Għalhekk itolbu ta' spiss matul il-ġurnata, u speċjali wara tqarbin. Xi kuntant ngħid imma ku kellna naħud dal-ħafna talb li ngħidu wara tqarbin fil-quddies u verament il-kol nitolbu mulej jimlina bl-Ispirtu tiegħek. Kemm għandna bżonn, mhux għax it-talbu dawru ħażin ta' xejn minn dan. Imma x'inhu l-iktar essenzjali li għandna bżonn nitolbu dak il-ħin li mulej Ġesu jimlina bl-Ispirtu Santu. Ejjew nagħmluha. L-ewwel qudies li tisma', kull qudies li tisma' mill-qudiem. Itlob il-Ġesu jimlik bl-Ispirtu Santu. Kull filgħodu fl-ofsinhar fil-għaxija, itlob il-Ġesu mulej imlini bl-Ispirtu tiegħek. U taraw ir-rivoluzzjoni li l-Ispirtu Santu iġib fil-qalb tagħna u fil-ħajja tagħna.